Tnieda l-ewwel think tank għall-qasam tat-turiżmu li se jressaq proposti l quddiem biex il-qasam ikompli jirkupra wara l-pandemija u Malta tattira turisti ta' kwalità. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Johan Buttigieg spjega li dan jirrifletti l-impenn nazzjonali li għandha l-awtorità f'dan iż-żmien ta' wara pandemija. L-Awtorità tat-Turiżmu għandha responsabilità nazzjonali, responsabilità li attwalment nerġgħu noħorġu l-pajjiżna mill-reċessjoni li ovvjament daħal fiha u fis-sens li rridu naraw nagħtu wkoll lill-familji u lill-poplu ġenerali daka il-valur biex attwalment nerġgħu nġibu lit-turist lejn pajjiżna u nkunu katalisti f'dak kollu li nagħmlu, fis-sens li attwalment nattiraw kemm jista' jkun lura lit-turist lejn Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo ħabbar working group ieħor dwar l-ekonomija biex jesplora modelli ekonomiċi ġodda li jista' jadotta il-qasam turistiku. Ma' One News jispjega illi d-diskussjoni illi se joħolqu l-professjonisti fiż-żewġ gruppi se tara kif fid-dawl ta' realtà ġdida u f'suq li xorta qed isir aktar kompetittiv, Malta tkompli tesplora swieq ġodda. Fl-istess ħin dawn iż-żewġ gruppi, il-proposti li se joħorġu bihom u d-diskussjoni li se joħolqu se jwittu triq għal mentalità illi l-Gżejjer Maltin ikunu ċentru ta' eċċellenza turistika. Dan jagħmel tajjeb ukoll għal viżjoni tal-Gvern għalfejn irid jieħu lit-turiżmu fl-10 snin li ġejjin u jattira lejn Malta turisti ta' kwalità. Il-think tank u anke l-Economic Working Group ser ikunu qegħdin joħorġu bi proposti u anke b'inizjattivi għaż-żmien li ġej li mbagħad jiġu implementati mill-Gvern jew inkella mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Dawn il-proposti ser jgħinuna sabiex nagħmlu l-qabża li jmiss fil-kwalità fejn jidħol is-settur turistiku sabiex naraw li l-kwalità u l-kwantità jimxu id fit. Dan wara kollox jidħol ukoll parti mill-viżjoni tal-Gvern tat-Turiżmu għall-10 snin li ġejjin li mabnijin fuq 3 pilastri: Recover, Rethink, Revitalize.